Il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista bit-tema Fiduċja f'pajjiżna kienet konferenza ġenerali ta' suċċess. Konferenza li mhux biss immarkat il-ħidma li wettaq il-Partit Laburista tul is-sena li ninsabu fiha, iżda ħarset ukoll lejn il-ġejjeni. Kelliema ta' esperjenza u oħrajn ġodda, il-konferenza reġgħet kienet xhieda tal-kompetenza u tiġdid fil-Partit Laburista li f'sena ta' rebħ elettorali kompla jitkellem dwar il-pjan tiegħu għall-bidla. Reġgħet kienet konferenza ġenerali ta' partit maqut b'kelliema diversi jispjegaw il-mod kif il-Gvern u l-Grupp Parlamentari jinsabu wara l-Prim Ministru Robert Abela li qed iwassal biex il-Gvern iwettaq dak imwiegħed. Il-ferat tal-Partit Laburista reġgħu kienu attivi u l-konferenza ħatret ukoll il-membri tal-Eżekuttiv Nazzjonali qabel imbagħad tiġi bitmiema wkoll bid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela. Diskors quddiem udjenza entużjasta li kien ibbażat fuq il-fiduċja f'pajjiżna u l-ħtieġa li l-Partit Laburista jibqa' l-Partit tar-Riformi u l-Ġustizzja Soċjali. Għalhekk aħna il-Partit tar-Riformi, aħna l-Partit tal-Ġustizzja Soċjali, aħna l-Partit tal-Aspirazzjoni. Fuq dawn se nibnu futur sabiħ f'Għawdex u Malta tagħna, il-pajjiż li tant inħobbu, il-pajjiż li għandna fiduċja fih.